4 snin wara li l-poplu fdalu tmun ta' pajjiżna b'mandat ċar u b'saħħtu, il-Prim Ministru Joseph Muscat kiber fi statista li din l-art qatt trid tfakru bħala iben den tagħha. Prim Ministru li fajneħ hemm biss il-bajda u ħamra li taqadna l-koll bħala ulied il-ġens Malti, imħabba lejn Malta li kienet riflessa f'kampanja pożittiva imsejsa fuq il-ħolma Maltija li Joseph Muscat għandu għalina. It-tim ta' One News ġabar l-aqwa 10 mumenti ta' Joseph Muscat f'din il-kampanja, mumenti li huma l-aqwa xhieda li hu biss il-Prim Ministru Muscat li jista' jmexxina l-qudiem lejn l-aqwa żmien ta' pajjiżna. L-aqwa 10 mumenti ta' Joseph Muscat, xhieda ħajja tal-bidla fid-direzzjoni. Joseph miegħi samkelmtu u samkelmtu ma' ħafna. Jien nammirah għax hu bniedem li jisma'. Dan hu l-mument ta' prova, ta' onestà, ta' mħabba li tirbaħ fuq kollox, dan u l-aħjar żmien ta' ħajti. Il-preżentazzjoni tal-manifest elettorali. Jien ngħid li Dr. Joseph Muscat kien l-uniku pilastru li jien serraħt fuq biex rġajt bnejt ħajti. Hawnhekk inħarsu lejn Dr. Joseph Muscat bħala l-Prim Ministru. Jien ngħidlu bħala l-missier li reġa' tani ħajti mill-ġdid. Dr. Muscat, Sinjura Muscat, nixtieq nagħlaq billi nerġa' nirringrazzjakom talli jentuni nibni l-familja tiegħi u minn qalbi nidilkom li dan huwa l-isbaħ u l-aqwa żmien għall-familja tiegħi. Grazzi ħafna. Il-Kungress tal-Partit Laburista. Għandi ħolma Maltija li nemmen li dan il-pajjiż jista' jkun u għandu jkun. L-aqwa pajjiż fejn wieħed jista' jaspira li jgħix. L-aqwa pajjiż fejn wieħed jista' jaspira li jsib xogħol. L-aqwa pajjiż fejn jista' jkollna l-ulied. L-aqwa pajjiż fejn nistgħu niggarantixxu l-libertajiet ċivili ta' kulħadd. Id-dibattitu fl-Università. Kap tal-Oppożizzjoni qal li l-poplu jista' jażel ħażin, jien nemmen li l-poplu dejjem tajjeb jażel. Malta Files, Muscat jiddefendi lil Maltin kollha. Il-punt kollu huwa jekk ikun hemm gvern sod u ngħid jien pajjiż sod illi jirreżisti dawn il-pressjonijiet. Jien b'mod inekwivoku ngħid illi s-sitwazzjoni tagħna bħala gvern hija ta' difiża assoluta lejn din is-sistema x'nemmnu li hija waħda ġusta. Uliedkom huma uliedi wkoll. Lin-nies tan-naħa t'isfel, lin-nies tan-naħa ta' fuq, lil kulħadd Maltin u għawċin ngħidilkom jinkbuni b'uliedkom, jinkbuni b'uliedkom, uliedkom huma uliedi wkoll u rrid li mmexxu lil dan il-pajjiż għall-ġid tagħhom. Il-fjura lill-Prim Ministru. Il-preżenza ta' Michelle Muscat u uliedhom. Id-bassir u l-costings. Bil-programm li għandna aħna nistgħu dik ir-rata diġà tajba 4% inżiduha għal 6.5%. Li dak taf xi jfisser? Jfisser aktar jobs, aktar ġid, aktar prosperità li naffordjaw nżidu s-servizzi soċjali, naffordjaw nagħmlu affarijiet bħalma qegħdin nipproponu fosthom illi nagħtu l-holidays lura lil ħaddiema, affarijiet bħalli nagħtu dan it-tax refund, il-bonus lil ħaddiema kollha u lis-self-employed kollha u lis-sidin kollha tan-negozji. Il-merħba enormi ta' kuljum.